L-isfida tagħna mhux biss kemm jibdew studenti, imma kemm ikomplu l-korsijiet li jibdew. Dan qalu l-Ministru tal-Edukazzjoni u x-xogħol Evarist Bartolo waqt żjara fl-MCAST fl-aħħar ġdid. L-edukazzjoni vokazzjonali li joffri l-MCAST hija differenti mhix inferjuri għal dik li tagħti l-Università ta' Malta. Il-Ministru Bartolo tenna li l-MCAST huwa l-uniku istituzzjoni f'pajjiżna li għandu missjoni ambizzjuża ħafna. Waħda mill-isfidi li qed niffaċċjaw f'Malta hija li 30% tal-istudenti fis-sekondarja qatt ma għadu għall eżamijiet tas-sekk jew inkella ma ddewx. Dawn jispiċċaw jattendu l-Foundation Course tal-MCAST. Dan ma jfissirx li l-MCAST huwa soluzzjoni għal dawk l-istudenti bla ebda kwalifika. Studji juru li pajjiżi li għandhom l-inqas qatt huma dawk li għandhom edukazzjoni vokazzjonali tajba. Fuq livell ta' risorsi qed nibnu kampus ġdid li bil-mod qed jieħu shape issa, qed niftu blok, kalla jrid niftu t-tieni blok fit-tieni semester ta' din is-sena akademika, u mbagħad is-sena d-dieħla niftu l-Students House ġdid. U hekk bil-mod ir-risorsi tal-MCAST nupgradejaw mod iktar modern. Fuq livell tal-kurrikulum ta' dak li nagħmlu hawnhekk għandna proġetti finanzjati mill-Unjoni Ewropea fejn qed inħarsu lejn il-syllabus kollu fuq kull livell tal-MCAST u nirreveduh, nbidluh, nagħmluh iktar relevanti kif ukoll il-materjal li l-lectures tagħna